Fil-jum ta' tlieta, Malta għadha tinsab taħt xokk. Xokk bid-disgrazzja li ġara fil-jum ta' tnejn. L-investigazzjoni tal-Pulizija baqgħet għaddejja tul il-lejl sħiħ kif ukoll fil-ġurnata ta' tlieta. Madankollu, xejn ma ntmess qabel ġew esperti forensiċi barranin. Fil-jum ta' tlieta filgħodu ġew f'Malta esperti mill-Olanda kif ukoll waslu wkoll aktar tard wara nofsinhar esperti forensiċi Amerikani tal-FBI. Fuq il-post fil-jum ta' tlieta, apparti massa kbira ta' pulizija u membri tal-Armata u tal-Bomb Disposal Unit, ġie fuq il-post ukoll il-Maġistrat inkwirenti, il-Maġistrat il-ġdid li se jmexxi l-inkjesta Antonio Vella. Natukom daqsxejn reżumé dwar ġara fil-jum ta' tnejn. Daphne Caruana Galizia inqatlet b'karozza bomba fil-jum ta' tnejn fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Proprju warajja qegħdin taraw ix-xena makabra tad-delitt. Daphne Caruana Galizia jidher li l-aħħar post tagħha fuq il-blog tagħha tefatu fis-2:30 u 5 ta' wara nofsinhar. Madankollu hija ħarġet u kif tistgħu taraw warajja imxiet bil-karozza għal-ħabta ta' tlieta u splodiet il-bomba. Ftit wara kien it-tifel stess tagħha li sama l-ħoss u ħareġ jara x'ġara fejn sab dik ix-xena makabra. Peress li l-impatt tal-bomba kien qawwi u l-karozza marret imbesqet mijiet ta' metri il-bogħod f'nofs salqa, it-tnejn filgħaxija kellu jintrama kamp biex l-evidenza li hemm minħabba in-nida tibqa' hemmhekk. Segwejna mill-viċin l-investigazzjoni, it-triq tal-bidnija, triq prinċipali tal-bidnija baqgħet magħluqa, l-uniku aċċess għall-bidnija matul il-jum ta' tlieta seta' isir biss min-naħa taż-żebbieħ. Peress li l-post huwa tista' tgħid siġillat magħluq u l-ebda persuna ma tista' tgħaddi biex ma tintmess l-ebda traċċa minn fuq il-post. Xarra Rawtier għall-News nsemmilkom mill-bidnija.